In-Nadur, il-Fontana, il-Munxar, Bnadar Mezzasta, Pjazza Zvojta. 3 lokalitajiet Għawċin, 3 lokalitajiet Fluttu. Fil-Munxar, skiet taqtaw b'sikkina. F'kantuniera quddiem garax, faċċata tal-Kunsill Lokali tal-Munxar, insibu grupp ta' persuni il nġabru ħdejn dan il-garax. Il-garax huwa tagħhu Mario Gawci. Mario Gawci li s-soltu ikun magħhom. Nifqu nitkellmu magħhom u fosthom insibu lil Feliċ Gawci, ħu Mario Gawci l-aħħar vittma il jinstab it-tnejn filgħodu stess. Xak kbir, because sajjat tifhem nazzi, tifhem, qed ma bżart. Kien ilu ma jidħol hemmhekk xi 3 xhur jew xahrajn. Daħal il-bira u kif qed sajjat tifhem nazzi. U bżart għalih li kien qiegħed għax jien mod nfittxu bnadi oħra ma kienx hemm, ċempirtlu immobba l-mejjet ma jirrispondakx. Mbagħad kien ċempirt il-ħabib minn San Lawrenz, għand ħabib tiegħu. Għatlu inti qiegħed fejn il-kamra, għalli iva, għatlu karozza ta' Mario qiegħed, għalli iva, għatlu mala ħallina. Jaslu wkoll it-siju ta' Mario, Wenzu. Jirrakkontanna x'ġara il-ħadd wara nofsinhar. Kien il-korsa ta' żwiemel, nisma' l-esplużjoni smajt id-daħna bdejt inċempillew u ma rrispondunajx. Mort fejn it-tfal qed naħseb li Mario qed il-kamra. Wara ftajt inċempel l-ħbeb tiegħi, għallu li ma smajna xejn. Imbagħad ġa ċempel il-ħabib ieħor tiegħi u qal Mario naħseb daħal il-kamra. Kulħadd bi kliem pożittiv lejn Mario, kif jgħidilna Martin Zammit, illi jiġi nepotieħ. Kien dejjem ħobnej, dejjem birrispettani, bħal sejta fil-bnazzi qasadna jduna musallum, fi żmien bħallum xahar. Ommi tilfet l-ħuwa l-Awstralja, issa tlifna l-Mario. L-aħħar li rajtu l-Mario, it-sejjew. Kont hemmhekk fejn ċentru, għadda ma' qoddimi, daħakli waħda u wara sa'tejn smajna. Din it-traċedja ħażdet il-ħajja ta' 4 persuni illi żgur li kien qatt kellhom x'joffru lill-komunità tan-Nadur, tal-Fontana u tal-Munxar. It-3 filgħodu waqt Breakfast News u fil-bulettin ta' 3 filgħaxija, One News se jxandar intervista ma' grupp ta' ħbieb ta' Mario Gawci illi kollha huma maħsuda bit-traċedja tal-ħadd.